s-sensila Ari bil-Malti, Radio 101 jiprezenta Fjuri li ma jinxfux. Tifkiriet bejn l-1955 u l-1990 ta' Oliver Friggieri. Dan il-programm ediġi mġib li l-kom bil permess ġentili tal-Klub Kodba Maltin. Ari, Manuel Kauki. Lura fil-beraħ. L-1967 ma kienieġ biss s-sena meta ħriġ bl-ewwel ġabra ta' versi tegħaj, kienet ukoll is-sena meta ħriġt mis-seminarju Maġġuri. Il-ferħ tal-ktieb tħallat mal-ansjetà ta' deċiżjoni kbira li ma flaħġ nġorra waħdi. Wara li sa minn tfuliti kontili nixtieq li nsir assis wara li tajt l ewwel passi bil-ħedġa kolla biex dan il-proċess jibda seħ u jintem, issa sibt ruħi intella u nizzel kelli xinkompli. Is-seminarju kien laħa twaħħat miegħi, iżda jien ma nafx kienx irnexxi li nitwaħħat miaw. Kont ħalt blumilta li trabbejt fija, bla ebda mertu tegħaj feħdan il-mużew fejn l-spiritualita i kollox. U mal li tħalt fis seminarju skoprejt li kelli nilbes it toga li baqad dejjem id u dejjem skartaj ta' kem stajt. Tħalt fis seminarju mim li bla għawija tal-poezija u sibt li il-liġi i e. suprema u li raġuni dejjem l-axar kelma i. Tħalt nishtiq noħlom u li kellin kun prattiku. Fimt li fil-kwistjoni politika ekleżjastika li baqat fi zmini kellu jintlaħa kompromess u sebt li kenem riġidità kbira fi żewġ naħat. Tħalt konvint li l-modell ideali tal-assis kien Dun George Preka kif għadni konvint u s-sebt li r-realtà i uħra u li kull r-realtà trit tifema. Iħtija kienet tiegħi. u riga li kelli fidi ma konċna fin l beha, tħaxen fl-imħuħ, tajta li inkellem li r-retul. Ma nistax naqbel ma kollox u ma kullħat, etlu kontra qalbi niprova imma ma jirnexxilix. U d ir-rettur hemm u dak il-ħin indunajt li l-ħajja sadat kompli u li kien hemm toroq differenti u li l-ġejjini kien għadu ġej. Fost l-oħrajn kien fakkarni li stajt inkobli nistudja u nikteb. Issa x'namel? Staqsejtu mifxul. U d-dimi ġit s-suttana ġil berrettin u l-spellizza u l-ilbis kollu u l-liber u ta' kl-ktieb tal-Gregorian. Ġew u d-dimajnija messiri u ommi, il qraba u l-ħbib u n-nis li kodnaf naf. Kont san id-dizappuntom il-kol kemmuma bla ma kienu Ebda deċizjoni personali mi tassew personali. Tħabbi rasek għadna f-marzu, kompli studja, kollux bħas soltu u il-kalma u għallajajnek. Naf, naf li għallajajni. U jien senajna kukol, kompla Don Viktor. Mintix l ewwel u lan asla Kompli jikteb u kompli studja. Mort f'kamarti u rriflettejt. Mastajt stajt nibqa' u xorta ġew kellu seħer kbir fuqi. Il-liturġija, il-talb, il-ħbib, il-librerija antika bħavna kodba u manuskritti ta' valur li fija kodna għaddisikwit il-ħin ta' rekreazzjoni, imma emma ħna għetli l nifsi Fil-ħin ta' rekreazzjoni ma' kellix inkun fil-librerija kelli nifem li assis kellu jkun soċievoli, bniedem tan nis miftuħ, etc. Bħassoltu sibt il-farraċ fit-talb u fil-poezija li għalżmin twil fimt li kienu jew umma l-istess ħaġa. Talba li poetika i kantalina sfida l-alla. Poezija li mix talba i aljanazzjoni sfida l bnidem se uħroċ, mux sen kompli. Et l-għada fil-ħodu l wieħed minn sħabi minn taħt l sin waqt l-lezzjoni tal-filosofija. Kien qoddimi fil-klassi u għamilt lu sinjal. Xinu? Staqsini, jisu ma femni tajjeb. Se toħroċ? Għalli bħazda kbira fuqu. Is-sana ta' wara ħareċ u wokol. Baharem għallib, bahar kalm. Marriċi vella lavrenti ftaħt qalbi beraħ. Konna għadna ħbib intimi li tul bosta snin għat maġġelidna ħlif darba fl-Italja u kintort kien tort tijaj. Kin l-istess sajf tal-1967 meta kont għadni ħallejt il-kors għal-assis uħut minna l istudenti ta' Taljan enna tajna borza ta' studju għal xar fl-Italja mill-Istitut Taljan tal-Kultura li għalija da' gizmin kien personifikant fil-professur Carlo Dorigo, kritiku tal ewwel klassi li kien jaf il-Bibbia u l-Dante fuq ponot sobajħ, moni b'kelma għawija, ħafifa, mesċeja, profonda kien model ta' professur Aref. Lil Dorigo darba bis kellim tutul il-kors uħat qata. Konna fil-klassi ħafna studenti skiet perfett kien ijat i l-inferno. Iħarras lejn il-ktib kellu kopja ta' divina kommedja da' s-missalin u moġaktar u dejjem kien iġorra miaw mbaħt jolli għajneħ u jissokta jiddeklama blamment u jiqaf u jispiega. Konna fi klassi bil-bankijiet imtarġin kull ringiela u la mill-ohra fejn kull wieċ jider. Kont fit telet ringiela u fuq xifer il-bank kelli ktib bil poezi ta' Cesare Pavese li naturalment ma kienx fi sellabu. U kien wieħed mill-awturi li kont bdejt niskopri biex nintabaħ kif kull sillabu ta' kull suġġett u biss aperittiv. U xi drabi aperittiv li ineħilek l abtit Ħin bla waqt il-professur ħares lejja u lejn il ktib misluf mill-librerija. Kien lemaħ l-isem tal-awtur fuq id-dar tal-ktieb u għafu qalbi għamlet tik. Paveze huwa awtur taljan ewlini, modern wis biex nilqu naslu għalih fil-kors. Kista leġġendu pavese? Staqsa f'daqqa waħda fis-silenzju li Ħdejja kien Albert Marshall u bħalliki kieku xtaqtu jolli seba u. Albert ma kienx jistħi. Ollejt sabaj, il-professur Dorigo ma' għalxejn u l-lezzjoni komplet. Mażmin ukoll rabbejt il-kurżi ta' li nara x'kodba jkunu qegħdin jaqraw l-istudenti tegħaj, jekk ikunu kodba il barra mis-sillabu. Ma vella laurenti ftaħt qalbi beraħ. Ma nafx kif inħosni, għetlu. Nixtieq u ma nixtieqx insir qasis. Issa id-deċiżjoni ħatta, u kieku ma dun Viktor ma nafx kontx nasal naħodha issa mmorru l-Italja u tara dinja oħra. Kienet l ewwel safra tiegħi u minn dakinhar ikkonvinċejt ruħi li l-Gvern Malti għandu jad-diliġi li iċ-ċittadini kollha jingħataw għall-inqas safra waħda b'xejn, bid u bidmir, biex jintebħu li qegħdin jajxu fi gżira żgħira wisq f'dinja kbira. b'ek iħobbu e aktar lil pajjiżhom sħiħ u teneru. Morna Siena, fenkenna segwu segu kors asir fil-kultura taljana fl-Università għal-Barranin, u imbat stajna naddu induru fejn irridu. Rriċi waħħala frasu li jara l-Italja kolla. Darba badna tren u morna Firenze. Ma li sibna lokanda, kien tart fl-axija, is-sit talabna l-passaport ħaġa normali li għalija sadaginar kienet għada misteru. Et għall ħallelin, et l-riċi. Għajdlu li aħna seminaristi, emma tajdlux li jien għadni kem ħriċt ħallini barra. Riċi taħ il-passaport. Issa sew, et l-riċi, il-passaport tijaj e ħallitu sijena. Naturalment, ma stajċna għamil ħaġa ktar stupida minn din imma din kienet l-ewwel safra tiegħi. Jisabija, ma nistax inraqdekaw għal sit il-lokanda. Għal dan il-lejl biss, tlabtu. Lanqas għal seja. Riċi raqad fil-lokanda u jien teddejt fuq bank fil-pjazza ta' qudiema. Ma għajn majn nistenna l-ħin jaddi u jfittex jisbaħ. Kimini tlaqna lejn l-istazzjon ta' tren għaddejna xijim fi Siena u dorna għad tablit oħrajn. Tlajna samilan Milan u l-lago di Komo. Sikwit kellna neħħiċ ħajkjaw. Xkelma dik, u xitfisser fil-prattika. Konna nintasbu fil-bidu tal-autostrada, namlu sinjal b u nistennaw karrozza tiqaf. Kienu jgħaddu eċiren u manktħen tħen għalina. Min Milan sanab li bi bivjaċ wieħed. Konna ġordina tajba, inċertajna raġel li kien nizel, għabba l ċizaza uħrajn u rikkeb lilna u koll. aħħar tal-vjaċ ma flaħnix manħasuħx u bilħak kollu stenna li toħx ħaġa. Issa minnjaħ kif sejl għani missiri la li sirjaf li minnissan kompli. Et lil-riċi Aħna no l-ura Malta bil-vapur zmin wara. Xutu bil-kalma fis li dini deċizjoni tijak, din ħajtek wara kollox. Ma zmin jaddilu. Riċi -ri kellu sens kbir ta' realizmu u -um mil-ħajja kien selet bosta talimiet. Namrak naraktiħu l bil-kalma, etlu. Taħsibx li manħosċu kol. Ftit qabel Riċi kien tilef l oħtu Silvia zażuwa fl-aqwa tagħha. Il-kamra tagħna b'xorti tajba dik is kienet bib ma' bib fis-seminarju. kodan għaddu ħin twil nitkellmu fuq bost affarijiet. Kien qalli li oħtu kienet marida serjament u kienet setmut dal-waqt. da tal-funeral osservajt lil Riċi fis-serjeta' matura tiegħu. Beka bla mantelaq kallu qalbu maqsuma bla marit li ħassar r-rutina ta'na fis seminarju Malli wasallura wasal mit ċimiterju inxeħed min tulu fuq is sodda bideħ imtellajn wara rasu u il-kelmiet li dejjem kienu fuq il sinu Oh boy! Bil-Malti rritjajt, eh, diki l-ħajja. Għaddejna ħini jittwa l-inħarsu fid-dlam mittiqa li mis-seminarju tati għal fuq il-ġinin tal-gotti. Xidrabi kod tasab waħdi jem biex najt il-rozarju, jew biex nirrifletti qabel nikteb poezija. Din id-darba ma stajċ nissaporti minuta wahda wahdi. U kiku ma kellix l-riċi ribtijaj, forsi kod nħalli kollox maħżun t-il t-il f'qalbi. Fis-seminarju imbnewħ bi sinċiri li baqgħu sħaħ tul snin U m'hemm xejn isħeħ mill-ħbiberija lanqas li mħabba. Ħafna mħabbiet għalhekk kif allu mhumiex relazzjonijiet bejn il-ħbieb. Ftit snin wara riċi kol ħalla l-kors tas-seminarju maġġuri bi fil-letteratura u l-filosofija. Kien għadu kemm kiseb ukoll esperjenza fl-Amerika mażmien u għamil karriera sabiħa fl-Osmali jazil, u għasar notar fl-1993 u sena waraħa il-lawrija ta' avokat. ħadem bħala Direttur Manageriali tar Radio Internazzjonali Malti Libjan, Voice of the Mediterranean, bejn l-1988 u sena' 2000, u fawissu ta' sena 2000 inħatar ambasċatur ta' Malta fi Tripli fejn dam sal-2005. Fl-istess sena kompla bil-kariga ta' ambasċatur fil-Kajr, waqt li fawissu tal-2007, il-Gvern Malti għazlu għall-istess kariga olja fateni. Matul dawn is-snin kollha bqajt naf lil riġi bħala raġel mill-aħjar, imżejjen b'kapaċità kbira bħafna aqal u entuzjazmu ġentlom dejjem bidbissi naturali u ġdida. L-istorja ta' Pjazza Regina Għadda wara xur ta' tluħ u nżul u iva u le u tħassib u indeċizjoni u tajta l-inħalli l-kors għal-assis. Kien rrisa' il-sajf u r retur ta' nil-parir li nistenna l-wasla tal-vaganzi kien id-drawa fost sħabi li jekk se jitilqu mis-seminarju maġġuri jistennaw il-btajjel ta' sajf meta kulħadd iqgħad tagħhom id-dar. fix xahar li qattajt fl-Italja fis-sajf tal-1967 kont ħsiebi f'Malta. Ma kienx biss l-ewwel darba li ħriġt mill-gżira kienet ukoll l-ewwel darba li ħriġt mill-irbit sabiħ mixti li trabbejt fiħ fil-mużew u mbaħt fil-seminarju maġġuri. L-ħfef ħħġa li nuża metafora għadima u komuni u preċiza. Kont fur li ina tal-ħelsin u issa seta jittajjar. Ma -naf kont naf kif intir, u is inqas kont naf kellix intir u fejn. Kelli nistenna l-irreħ jonfoħ favur, Meta kien sej u mirriħ u kif kont se nintabaħ? Lil-mużew ħabbejtu u fil-mużew tal-limt nitallim u niprofa nallim u fuq kollox trabbejt nifem li l-iskop ta' din il-ħajja muix din il-ħajja. Emma d-dejt snin li matulom ktibt l ewwel versi tijaj disċiplinati da' kienet id-disciplinata il-sistema kolla. Il-mużew ifisser disċiplina. M għamilt l ewwel ħbib, em fraħt u bkejt u ma konċ waħdi. Il-mużew i fissiru kol li mintix wahdek. U wissa? L-seminarju ħabbejtu mbaħt għalix għalija kien tarġa oħra ola fl-istess dana tarraċ. Hemm xsib taktar fuq alla, em staqsejtu tħarriċt fil-xsib, em skoprejta ħjar l-letteratura u l-filosofija. Em stajt nar bel xew għaj l-insir assis u stajt ma' sħabi. li uħut saru assisin uħrajn għazlu tri oħra. is seminarju maġġuri naħseb illum lum jisu stazzjon tal-ferrovija jew aeroport minn ġej u minn sejjer u kolħat għandu destinazzjoni. Em kol u kolb bnejt il-ħolm u em rajtu jitkisser jew rritjien stess kisru skont proċess komuni għal kolħat. U hemm ukoll ħassejt li rrieħ kien qiegħed jonfoħ minn ximkien u m'għandunajtx. Hemm tallimt li l-ħajja i sena imġebda imqasma f'staġuni staġuni kif fassal kollox għalla l-ewwel u l ol ola ambientalist. Forsi l qwa lezzjonijiet ma jallimom l-okħat u jkollok t-tallimom wahdek. Ek konna namlu meta konna tfal, natu bissi li l li konem fitri un u l-pet ta' zarbun. U xidrabi drabi konna nsibu munita tal fluss xisolti solti u sitħabbit, u konna nifirħu ħafna. Forsi ekki l ħajja U issa? Kull deċizjoni fija weġa. Issa kelli nifem wahdi li l istaġuni jitbidlu li l-ambjent jaddi minn varjazzjonijiet kbar Ma konċim ħeji għal-jom. Forsi konċarraft ta il-fatti tal-ħajja kif ħassiba u tal-forma alla forsi. Zgur li ma konċarraft li l fatti tal-ħajja u nfaslin u motijin forma oħra mel-bnida koll. Id-distanza ma konċna fin u l ispazzju bejnietom der li bħala ir li stajtna għafih minn waqt għalliħor b'ajtin fittex il-pariri ta' dun Viktor u minn għandu b'ajtin istenna soluzzjoni għal kull taħbila. Il-fiduċja li kelli feħ kienet il-bastun li kont neħtieġ anki f'zoziti. Ix-xoħija miex fleta bis, u bħaxxita tista' tasal f'kull żmien. B'ajtin er kull għand Patri Joseph Bernard da fis-seminarju stess u daqa fis-sakristija tal-Knisja ta' Fejn kien ikun hemm dejjem ku twil ta' erġil jistennew biex erru. Xi drabi kien jinjora l kju u joħroġ mis-sagristija u jmur fil-Knisja, sinjal li kien se aħar lin-nisa, imbagħad kien jerġa' lura. In-nies kienu jiġu minn bnandi diversi ta' Malta. Bqajt nitlob regolarment u nfittax il-Knisja u l-aktar meta ma jkunx nis fil fil kjaru skur taftit xemat inemnu mal-knisja kolla. Xemat li kunu waslu biex jintfew bl ta' sagristan jien wara jum xol. B'għajt il-ġlek u l-għalsit skur u l-ingravata ta' seminarju l-uniformi għal xizmin f'dak is sajf speċjali. Sakem, id-deċidejt li l-waqt kien risa l inħarġ dritt fil-mera unaċċet tal-fat li jissa kont ħadd deċiżjoni għalija u għal kulħadd. L-om tisimha Dan kollu ġarrejtu miegħtu l, -l blit u l-irħula tal-Italja li mertu bista ta' riċi ir-neċi li nara fiftit ġimgħat biss ġimgħat ta' -ġiri bla waqfin. Għal-riċi il-ħajja kienet tas ġirja u l-pasti kien jiflaħ għalija kienet mishja u kont interra bil-pass il-pass. Ek kienu jħobbu jajdu xjoħtana, imxi bil mott u tasal kmini. Għal rriċi l-esperienza dat seminarju kienet sfida li kien jaf kif iffaċja metan bat mar l-Amerika u ġilura moni b'vizjoni usa ta' kollox uħa id-deċizjoni uwa koll li iħalli il-kors ta' assis. Inħares l u nara li donnu kollox kien wartu zaħra l-ħattiħor u għalek l-vantaċ li stajt inħares mill rib jew mil-bot u nitallem. Stajt nisra formula maġika u nħaddimha u nistenna r-rizultat automatiku kont eħat nerġa nissimplifika. Marriċib għajt niftaħ għalbi bħalma tiftaħ berraħ maħabib veru. Min andu kol stennejt il-kelma li kont neħtieġ. You need love, my friend, għalli darba aħna tul il-ġnin tal-mal. Il-kanzunetta tal beatles kien dik il-ħabta edha tidwi koll imkien u kullħat kien iħa tenni maħħom. All you need is love. All you need is love kienu kol zmin il gwerer Ftit warra li ġejt lura mill-Italja għamilt il-kurraċ u tarraft kelma lill ommi Minix sen kompli. Ommi kella għalba ta' deb, il-ħajja għalmi ta' tistenna kollox bla ma ti pretendi u Semetni manajr ma waqfitti fin nofs, ħallitni ninħal u jinstajtni hunnifs il-ġewa stajt nobsor li il-gbir kien għaddu ġej. Ma nafx kif se l papa min jaf kem se jirrabja. Jirrabja ftit għal bidu un-bat jaddilu. Ekku missirek. Trittara kif tiħdu. Kellu fil-fat jirrabja ħafna u fit-tul u kellu jdum ħafna biex jaddilu. Ommi ma kienieċ għamlet kalkulu ħażin u lanqas kienet għawġet il-verita. Kienet tkelmet minn qalba u kienet taħseb li fl ħar minn laħar il-qalb tirbaħ. Muxek jamlu l-omijiet kolla. l ewwel darba li bat tfajla mort nipassiġġa gburi gburi ardut ta' sliema. Il-bist polit kemstajt, delikt ftit atrit tal-old spice ma'wiċċi imxajna u ħadna xaħġa u ftemna l-inkomplu. L-missiri b'għajt ma' jtlu bxejn u li kellu jintabaħ waħdu. Ma' kienx se jintabaħ waħdu għal kem tajtu xifem kem stajt. Min ftit jim wara bdejt narra il-gdidem id-dar u dan kien l-ewel sinjal. ir roda għallin as kienet id-dur Metan bat faqqaw l rwefen kolla sibt ruhi indur nofsom u naqat bla fuq sa' fuq saqajja. Għaddejna jiem ma nitkelmux u kont jgħat nistenniħ jisplodi minn waqt għalliħor. Zakem tlabta tibdilu d-diskors i. Missieri ħada bi kbira u l-imġibati għaw bidlet ta' taħt fuq m-għaj. Kont hiel dejjem f'kull pass li għamilt, immissa kont kissirtlu il-mistennija kolla. it li rawwem u saqqa għal snin sħax. Tlewim nasew u kellin għaddi min smin diffiċli, oppost għal kull ma fassalt sa Inti twilit biex tinkwetani, għalli maddab, biex tinkwetani twilit. Snin tu għal wara fl-1986 meta konti prezentajt il-romanz fil-parlament ma jikbrux fiuri fil-ballroom tal-finisċa għalli l-istess klim. Ninkwetak għalli xtħal tuħriċt, lan għasli l ewwel u laħħar wieħed etlu, ter-respondinix jien minnek importani u li Jien b'ajt sieket nishti l-art teblani. Kemm immaginajt li s assis? Alli. Sen kompli nistudja, għarraftu. Sed kompli għal-avokat? Għasadni. Lanqas għallura set għamel. Sen kompli nistudja l-letteratura. L-letteratura. Ma tafx li ili nistudja l-letteratura jien assis nafek Inti -ek. E li rrit t-sir u issa saspicċa kollox. Inti rrit ek, imman ki jien xtaqt li konna assis fil-familja. ix għadam għada siri in xorta wahda, bla ma u kien jimmaġina dan wis. Ftit wara, hija Herbert ħabbar li kien se jidħol ġizwita. Missiri inħasat u staġeb, lil-ħija ma kienx jistenniħu li kompli il-weġa li tajdjien li l-missiri sbicċa biex patta għal kollo xalija hija. It-talb jasal. Meta għaddes hija u rajt li l-missiri bidmuħ fajneħ għannaqtu miħaj u għetlu. It-tarra li ma -tlab li tlabt xejn. il saċerdot li jinti li joħroċ mid-dartana ħareċ xorta wahda it toruq tal ma nifemomx mill-law għal Kull ma' milt, għamiltu għalikom. Din kienet ir-rassegnazzjoni li missiri ir naxilu jasal għalija għara bosta snin. Kena t-fadalli ħafna snin x'nistenna sakem sa' kem u fiħ unkun nista nifraħ Issa fis sajf tal-1967 ma kienem xejn ħlif mal-temp għawi ħafna. minnaħal oħra kien izmin meta kod medju wis aktar minn qabel blarfin tal-letteratura moderna bil-kidba u bix-xewqa l-insir għautur tal-kodba. Radio 101 għadu kif semmalkom silta oħra minn Fury li ma jinxfux. Tifkirit bejn l-1955 u l-1990 ta' Oliver Frigiri. Dan il-ktib u publikazzjoni tal klub Kodba Maltin. Sakem nerġew nil-taqaw għas-silta li mis, dan u Manuel Kauki li ilkom il-arri tajjeb.